biex pajjiż jidħol f'riċessjoni ekonomika l-prodott gross domestiku tiegħu rid ikun naqas għal darbtejn wara xulxin. Il-prodott gross domestiku huwa dak kollu li tipproduċi l-ekonomija ta' pajjiż. Fil-każ ta' Malta bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena, il-prodott gross domestiku naqas b'wieħed fil-mija u dan wara li kien diġà naqas b'0.3% bejn Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fil-profil personali tiegħu fuq is-sit tal-microblogging Twitter qal li l-fatt li l-ekonomija ta' pajjiżna tinsab għal darb'oħra f'riċessjoni jikkonferma li pajjiżna għandu bżonn deċiżjonijiet sodi u tmexxija effokata illi tieħod il-pajjiżna lejn it-tkabbir ekonomiku li għandu bżonn. Joseph Muscat żied li t-tim tal-Partit Laburista għandu l-kredenzjali biex jilħaq dawn l-għanijiet. Skont ma kien għadha l-Ministru Tonio Fennek fl-aħħar budget f'Novembru li għadda, l-ekonomija għal din is-sena kellha tikber bi 2.3%. Tkabbir ekonomiku iżda illi ma kienx aċċettat la mill-Unjoni Ewropea u lanqas mill-Fond Monetarju Internazzjonali illi kienu rrevedew l-isfel it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal din is-sena għal 1%. It-tnaqqis fil-prodott gross domestiku bejn Jennar u Marzu wasal fi żmien meta l-gvern tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qed jiħabba twiċċu ma' instabilità politika qawwija.